Il-katekezi tagħna llum eżistix xtaqt nirrifletti magħkom dwar il-preżenza tagħna nisranija f'kuntest ta' pajjiżi bħalma aktar u aktar qed isir Malta fejn il-fidi nisranija ma tkunx l-uniku ħanejtek twemmin, ma jkunx l-uniku mod ta' ħsieb, ma jkunx l-uniku raġunament, ma jkunx l-uniku mod ta' ħajja. Imma f'kuntest wiesa fejn għandna pluralizmu ta' persuni f'dak li huma l-idejat, il-ħsibijiet, it-twemmin tagħhom, fejn il-kultura ma tibqax aktar tissapportja dik il-fidi nisranija. Din hija sitwazzjoni eżistija li Malta qiegħda fiha, hija sitwazzjoni li aktar ma jgħaddi żmien minn dak li qed jidher is-sitwazzjoni sejra tiżdied u għaldaqstant huwa importanti ħafna illi aħna bħala insara li nemmnu, insara li rridu ngħixu b'mod radikali il-fidi tagħna nisranija, mhux siqlem u mhux siqlaw. Irridu nirriflettu ftit dwarna nfusna f'relazzjoni ma' dawn iċ-ċirkustanzi, ma' dawn il-persuni, ma' dawn ir-realtajiet li huma kontrastanti, huma differenti, xi drabi anka opposti u ostili għal dak li aħna nemmnu fih. Importanti eżistijaj nixtieq nippreżenta 5 punti kif aħna nistgħu ngħixu f'din ir-realtà, però qabel dawn il-5 punti nixtieq illi nifhmu ftit kunċett importanti ħafna fil-fidi nisranija tagħna. Aħna ma nemnux f'idejat. Aħna ma nemnux filosofija. Aħna ma nemnux f'ideoloġija. Aħna ma nemnux f'kunċetti. Aħna ma nemnux f'talim. Aħna nemnu f'persuna li hu l-maħbub tagħna u Sidna Ġesu Kristu. Il-fidi tagħna hija fidi personali fil-persuna ta' Ġesu li bentalla mamul bniedem. Inti l-Messija binalla l-ħajja. Hekk jistqar Pietru ma' Sidna Ġesu Kristu nnifsu. Mela aħna eżistijaj mhux il-veritajiet tal-Vanġelu, il-veritajiet tat-tagħlim tal-Knisja. Il-veritajiet tal-Vanġelu u tal-tagħlim tal-Knisja joħorġu mill-persuna ta' Ġesu, dak li hu, dak li jfisser għalina, li bentalla li sar bniedem u għammar fostna u li huwa s-Salvatur tal-bnedmin kollha. Aħna minn hemmhekk irridu nitilqu. L-esperjenza tal-ħajja nisranija hija esperjenza ta' din il-laqa intima u personali ma' Ġesu. U allura dan li se ngħidha u l-5 punti partikolari li se naqsam magħkom illum mhumiex se jagħmlu sens jekk fil-bażi tagħhom m'hemmx il-laqgħa tagħna ma' Kristu. Mhumiex se jagħmlu sens jekk aħna mhux se jkollna l-konvinzjoni li Kristu mhux biss sar bniedem miet għalina imma qam huwa ħaj illum il-ġurnata u li aħna l-huwa ħaj illum nistgħu nagħmlu esperjenza tiegħu. Jekk hu mejjed ma nistgħux, imma ħaj iva nistgħu. Din hija differenza kbira bejna u bejn ir-reliġjonijiet kollha bejn kull twemmin ieħor. Aħna nemmnu f'persuna, mhux f'reliġjon laqqas fidi ma nemmnu, imma f'persuna li hu li bentalla li miet għalina u li qam il-mewt u li huwa ħaj u nistgħu niltaqgħu miegħu. Jekk m'hemmx din, allura qed nitkellmu minn ħaġa li vojta, minn realtà li mejta, ħanitkellmu minn idejat sbieħ, però fl-aħħar mill-aħħar huma bħal kull idea oħra. Imma x'aħna nemmnu f'din il-persuna eżistija ta' Sidna Ġesu, allura ir-relazzjoni tagħna, l-attitudni tagħna se tkun differenti. Qedtilkom li xtaqt li naqsam magħkom 5 modi kif aħna nistgħu inkunu preżenti eżistij f'soċjetà illi ma temminx f'Sidna Ġesu Kristu. Qed ngħid għax tista' tkun soċjetà li kollha valuri anke tajbin, però mhumiex ispirati mill-Evanġelu minn Ġesu. L-ewwel attitudni li għandna jkollna eżistijaj hija l-kompassjoni. Meta persuna tagħmel esperjenza profonda u qawwija ta' Ġesu, fil-qalb tagħha jimbtu żewġ affarijiet ħafna importanti.
L-ewwel ħaġa li tinbet hija hekk l-esperjenza li hija maħbuba minn dan Ġesu. Hija l-esperjenza tal-imħabba u l-ħriena infinita li Kristu jkollu leha. Però ma taqafx hemm. L-imħabba ta' Ġesu twaslek illi inti tibda taraf kemm ħaddieħor qiegħed ibati għaliex huwa l-bogħod minn Kristu. Tibda taraf illi jisma' is-sens tal-ħajja vera u Ġesu. Tibda taraf illi fi Kristu biss il-bniedem isib it-tifsira għaliex huwa qed jgħix. Fi Kristu biss il-bniedem għandu raġuni għaliex jeżisti. F'Ġesu biss il-bniedem għandu raġuni għaliex imut. F'Ġesu biss il-bniedem għandu it-tama vera fis-sofferenza, fil-mard, fid-tbatija, fil-ħajja ta' dejjem. U allura tibda tirrealizza isma' li dawk li huma maqtuwajn minn Ġesu, dawk li għadhom m'għamlux l-esperjenza tal-imħabba tiegħu, allura dawn għandhom tbatija ġewwa fihom. Allura dawn għandhom vojt ġewwa fihom. Allura dawn għandhom nuqqas, l-eżistenza tagħhom mhijiex fil-milja tagħhom. Meta inti tkun doqdi l-imħabba ta' Ġesu, il-mod kif tibda tħares lejn ħaddieħor, tibda tħares lejh b'dan il-mod, imma dan għandu l-Ġesu f'ħajti u le, għax jekk m'għandux Ġesu f'ħajtu tibati. Għax aħna l-kol kemm aħna nħarsu r-realtà skont kif aħna nesperjenzawha. Ħudu pereżempju tabib, jekk aħares lejn bniedem, aħares lejh hux b'saħħtu jew hux marid. Għalliem iħares lejn bniedem jekk hux edukati jew le. Perit iħares lejn bini jekk hux bini tajjeb jew le. Ekonomista jħares lejn soċjetà jekk l-ekonomija tiegħu hux tajba jew le. Politikan taħares lejn is-soċjetà jekk il-ħajja fl-imkien tal-poplu, għax dik hija l-politika, jisira tajjeb jew le, fuq diversi livelli, fuq livell lokali, fuq livell nazzjonali, fuq livell internazzjonali. In-Nisrani iħares lejn is-soċjetà lejn il-poplu jekk hux maqut ma' Kristu jew le. Jekk aħna eżistejja, m'għandniex din il-kompassjoni lejn dawk li ma jemnux, li m'aħniex inħossu għalihom, li huma maqtuwajn minn Ġesu li m'għamlux l-esperjenza tiegħu, allura hemm xi ħaġa vojta f'ħajjithom. Allura naħseb bil-kemm nistgħu ngħidu li aħna tqajna ma' Ġesu. Nagħti eżempju żgħir. Il-parabola tal-iben il-ħali. Meta l-iben iż-żgħir telaq, il-missier baqa' jistennieh. Meta l-iben iż-żgħir ġie lura u l-missier għamillu festa, l-iben il-kbir jurina biċ-ċar li dan ma ħass xejn għal ħuħ illi telaq u issa ġie lura. Ma kellux kompassjoni lejh. Tant li l-iben l-missier laqas jirreferi għal ħuħ iż-żgħir bħala ħija jgħidlu ibnek. U l-missier jgħin il-liben il-kbir jirrealizza jgħidu isma' inti dejjem miegħi, dak li huwa tiegħi huwa tiegħek. X'qed ngħid? L-liben il-kbir laħas għal ħuħ illi telaq. Però laqqas kien jaf ir-relazzjoni tiegħu li kellu ma' missieru li kien f'tant intimu. Kien f'dik l-intimità kull mod tiegħu huwa tiegħek. Jien baqa' f'dar missieru imma jgħix ta' għaddej u mhux ta' eben. Eżistijaj, jekk aħna m'għandniex dil-kompassjoni għal dawk li qataw minn ma' Ġesu mill-Knisja tiegħu, x'aktar x'aħna qegħdin ġewwa, imma ma minniex l-esperjenza qawwija, profonda u radikali ta' Kristu f'ħajjitna. Għadna bħal liben il-kbir li qegħdin ġewwa, però ma esperjenzajniex jiġifieri tkun iben, ma minniex l-esperjenza vera tal-missier. Mela raw eżistijaj, min ma jagħmilx l-esperjenza ta' Ġesu vera ma jħoss għal dawk li tbedu, m'għandux kompassjoni għalihom. U tkun taf jekk inti għamilx l-esperjenza ta' Ġesu, jekk għandekx kompassjoni għal dawk li tbedu. Dan li qed ngħid huwa mod ieħor ta' dak li Ġesu jgħidilna bħal huwa l-kmandament il-kbir li nħobbu l-Alla u li nħobbu xulxin. Il-bażi tal-imħabba tagħna lejn xulxin tinsab fil-imħabba tagħna lejn Alla. Min iħobb il-Alla iħobb tassew il-ħuħ. U l-imħabba hija din. Din li joritna Marija. Marija meta tħares lejna eżistijaj, hija impurta minna jekk aħna nnix il-Kristu f'ħajjitna. Jekk inħarsu fl-istorja tal-Knisja naraw il-Madonna deret tant drabi, intervenit tant drabi. Għaliex? Biex nikkonvertu. Madonna tidher biex aħna nikkonvertu. Il-Madonna tidher għax aħna
imbedin minn Ġesu. Li kieku aħna qegħdin ma' Ġesu, qegħdin miegħu maħniex nbedu minnu, Madonna qatt ma jkollha bżonn tidher fl-istorja ta' Knisja. Imma tidher biex tressaqna lura lejbina Ġesu, kif għalna ġewwa Lourdes, ġewwa Fatima, ġewwa Guadalupe, ġewwa Bano, ġewwa Kita, ġewwa Kibeho Rwanda, ġewwa Rasallet, tant f'postijiet oħrajn, ġewwa Nok, l-Irlanda, il-Madonna deret eżisti. Allora din irridu nistaqsuha. Jiena għandi kompassjoni lejn dawk maqtuwajn li Kristu. Jiena qiegħed imbagħti għaliex huma l-bot minn Ġesu, jew nirraġuna dik affarijiet tagħhom. Dik ħadd ma jindaħlilhom, issa mhux qed ngħidu n-nies kif jirraġunaw li ma jemnux, aħna li ngħidu li nemmnu kif nirraġunaw. Għax ħafna drabi din il-mentalità daħlet fil-moħħ u l-qalb tagħna li nemmnu. Li aħna ma jinteressanix minn ma jemminx, aħna komdi aħna fil-fidi tagħna u ħafna drabi ninal u hemmhekk. Komdi fil-festi li nagħmlu, komdi fil-laqgħat ta' talb li nagħmlu, komdi fl-attivitajiet reliġjużi tagħna, komdi fil-komunitajiet tagħna, komdi fil-qdiet tagħna. Imma kemm għandna dik il-kompassjoni vera ġenwina mill-qiegħ ta' qalbna għal min għadu ma ltaqax ma' Kristu. Ma jistax ikonna evanġelizzazzjoni ġdida jekk ma nitilqux minn din l-imħabba ta' Ġesu għal kull bniedem u li aħna jkunna sem minn din l-imħabba tal bniedem. U dan mhux diskors li nafu, mhux diskors li ġbajna li simgħuh, dan jitlob minna konverżjoni radikali mill-qiegħ ta' qalbna. Sow jekk aħna saċerdoti, sow jekk aħna reliġjużi, u sow jekk aħna lajċi impenjati, u sow jekk aħna sempliċement lajċi ta' nar ta' ħadd u xejn iktar. Għandna bżonn din il-bidla mill-qiegħ tal-qalb tagħna. Ma jistax ikun eżisti. Ma jistax ikun li aħna ma jkun nisem din l-imħabba ta' Alla illi waslet li Ġesu Kristu jmut fuq is-salib. Di l-kompassjoni kbira ta' Alla. Alla qudiem id-dnub tiegħi, qudiem id-dnub tiegħek, skomoda lilu nnifsu.